Aktar minn 90% tal-ġenituri li t-tfal tagħhom attendew skejjel medji qalu li huma kuntenti bis-sistema tal-koedukazzjoni. Fl-istess waqt, aktar minn 80% tal-istudenti stqarrew li kellhom esperjenza pożittiva jitalmu f'dan il-kuntest. Il-parti l-kbira tal-edukaturi qalu li adattaw sew għas-sistema l-ġdida. Dan skont riċerka li saret mill-Ministeru għall-Edukazzjoni fit-12 skola medja. Ikkonfermalna dan il-Professur Mark Borch li flimkien ma' Marija Ċappara kien involut fir-riċerka. Ir-reazzjonijiet ċertament tat-tfal u tal-ġenituri kienu pożittivi ħafna. Pożittivi ħafna dwar l-esperjenza tagħhom sissa fil-kuntest tal-koedukazzjoni. Jekk inħarsu minnaħa tal-għalliema, insibu li l-għalliema daqsxejn iktar cautious. Huwa fatt imma li sibna il-biċċa kbira tal-għalliema għalulna li huma ssettiljaw fil-kuntest il-ġdid. Fil-fatt, ir-riċerkaturi li l-isfida ewlenija tibqa' dik tal-perjodu ta' tranzizzjoni, jiġifieri meta tfal itemmu l-perjodu tagħhom fl-iskejjel medji, sfida li diġà qed tkun trattata. It-tfal qegħdin ġa nippreparaw manka f'rigward ir-relazzjonijiet tagħhom fil-konfront ta' xulxin, jiġifieri iva, hemm challenges, ma challenges ma importax, għamin nadressjawhom biex l-affarijiet naturalment l-esperjenza li tfal ikollhom fil-koedukazzjoni. Il-Professur Mark Borch sostna li r-riċerka tagħti stampa ċara li se twassal biex il-kunċett tal-koedukazzjoni bħala parti mir-riforma tal-edukazzjoni jissaħħaħ. Ir-rispons li kellna u l-istampa li għandna hija stampa li naħseb li hija valida ħafna u t-tina lok biex inkunu nistgħu naddressjaw dawk iċ-challenges li s-sistema tal-koedukazzjoni tippreżenta. Aktar dettalji dwar din ir-riċerka se jingħataw fi żmien li ġej.